Warajja jidhru neżlin it-turisti li jinsabu abbord l-ewwel cruise liner li daħal fil-portijiet Maltin f'dawn l-aħħar 5 xhur. Dawn it-turisti telgħu fuq il-vapur minn 4 portijiet Taljani u ġew ittestjati qabel telgħu il-vapur. Fil-fatt kien biss wara li ħareġ it-test li huwa negattiv li tħallew jitilgħu fuq il-vapur biex jaċċertaw is-saħħa u s-sigurtà ta' dawk kollha abbord. Anki il-membri tal-ekwipaġġ kellhom jagħmlu t-test u anki għadu mill-inqas 14-il jum kwarantina qabel setgħu joperaw il-vjaġġ. Dawn it-turisti llum se jqattaw ġurnata f'pajjiżna u jerġgħu jagħmlu it-test tal-COVID-19 qabel jaqbdu it-triq lura lejn l-Italja. Il-ġimgħa fil-5:30 ta' filgħodu wara nuqqas ta' 5 xhur trakka mal-moll fil-port il-kbir il-cruise liner MSC Grandiosa. Min 1508 passiġġieri abbord, 460 niżlu f'Malta għal eskursjoni ta' ġurnata taħt miżuri stretti. Kmieni filgħodu qabel ma bdew jinżlu l-passiġġieri, il-kap tal-operazzjonijiet tal-Valletta Cruise Port Markawki Garcia spjega l-proċess għallum u żmien li ġej biex it-turisti tal-cruise liners ikunu jistgħu jirfsu l-art f'pajjiżna. Biex il-passiġġier ikun jista' jinżel minn abbord, irid jinżel fuq an pre-organized shore excursion organizzat mill-vapur u l-kunċett li qed jintuża li dawn ħajibqgħu ġo bubble. Jiġifieri inti jkollok il-gwida illi tkun responsabbli ta' grupp żgħir li qegħdin fuq l-excursion u jaċċertaw ruhom illi dak il-bubble ħadd ma joħroġ minnu. Qabel ma niżlu l-passiġġieri ġew ittestjati wkoll aktar minn 50 xufier tax-xarabanks u gwidi turistiċi. Dawn tqedu f'kamra apposta għal madwar siegħa sakemm ħareġ ir-riżultat. Li qed taraw warajja huma bus drivers u gwidi li ġew mitlubin mill-vapur li ġew hawnhekk siegħa u nofs qabel jibdew it-tours biex qed jagħmluhom l-swab test. Bħalissa ġifieri jsir swab test hawnhekk jieħdulhom is-sample, jitellgħu fuq il-vapur, within 45 minutes 1 hour ikollhom ir-riżultati. L-operaturi turistiċi qed iħarsu l-qudiem biex din l-industrija terġa' tirpilja u tqum fuq saqajja, anke jekk b'restrizzjonijiet u taħt miżuri stretti. Din hija ħaġa ġdida li qed nagħmlu, ovvjament din hija l-ewwel vapur wara 5 xhur. Qed noqogħdu attenti ħafna ngħaddu l-protokolls kollha mill-health mill-vapur biex inkunu żguri li ma jkollniex problemi jew nies li jaqbdu l-COVID ovvjament. Intant se tidħol fis-seħħ il-lista Ember li tinkludi fiha pajjiżi li jekk wieħed jiġi minnhom irid jipprovdi riżultat negattiv ta' test tal-COVID-19. Sa issa f'din il-lista hemm il-Bulgarija, ir-Rumanija u 3 reġjuni fl-Ispanja. Iżda din se tkun aġġornata kull ġimgħa.